Ħames ġuvintur tressqu quddiem il-Maġistrat Paul Coppini l-Qorti ta' Għawdex akkużati li kkawżaw ġrieħi ta' natura gravi fuq żagħżugħ barrani bejn il-15 u 16 ta' Awwissu fir-Raba ta' Għawdex. Iż-żgħażagħ li ta' minnhom minorenni kienu akkużati wkoll li volontarjament ħassru ħwejjeġ il-vittma, ħsara ta' aktar minn 116 euro imma mhux aktar minn 1164 euro. L-imputati wieġbu mhux ħatja tal-akkużi kontrihom u ingħataw il-libertà proviżorja taħt garanzija personali ta' 500 euro. Żewġ żgħażagħ ingħataw il-ħelsien mill-arrest wara li tressqu l-Qorti akkużati li ħebbew għas-Surġent tal-Pulizija Stephen Mikallef u li qattawlu il-qmis. Il-konfront seħ nhar il-Ħadd fl-4:30 ta' wara nofsinhar waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tal-festa ta' Sant'Elena f'Birkirkara. Clayton Galja ta' 24 sena minn Birkirkara u Rajza Grixxi ta' 22 sena mill-Belt kienu qalb grupp ta' nies meta nħoloq argument. Il-Maġistrat Edwina Grima tagħthom ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro. Fost oħrajn innutat li l-qmis tal-Pulizija ma kienx tiswa aktar minn 5 euro. Kit vassallo ta' 28 sena tpoġġa taħt ordni ta' probation għal 3 snin, wara li kien akkużat li sera amara li taqbes il-15,000 euro. Vassallo rritorna l-amara kollha li kien seraq minant il-ġar tiegħu fi triq il-Providenza is-siġġiewi. Xi ħadd anonimu informa lill-Pulizija li Kit Vassallo kien qiegħed ifittex lil xi ħadd biex jagħtih van biex iġorr l-amara misruqa. Din il-persuna informat lill-Pulizija fejn Vassallo kien qed iżomm din l-amara. L-akkużat aktar tard ammetta li seraq numru ta' affarijiet u uża il-lift komuni biex iġorrhom minn appartament tal-ieħor. Vassallo ingħata 24 siegħa biex jirritorna l-affarijiet li kien seraq u wara tressa il-qorti u rrifjuta l-assistenza legali u ammetta l-akkużi kollha miġjuba kontrih.